Feluq ta' serata mużiko letterarja biex jitfakkar il-50 anniversarju mill-mewt tat-tabib Pawlu Boffa, il-mexxi Laburista Joseph Muscat qal li Boffa wera li l-Partit Laburista huwa partit ta' gvern li kapaċi jmexxi b'viżjoni. Joseph Muscat iddeskriva lil Pawlu Boffa bħala wieħed mill-pilastri l-kbar tal-Partit Laburista matul is-snin u żied li r-rilevanza tiegħu għandha tkun enfasizzata. Qal li ebda organizzazzjoni m'għandha tiċċensura xi parti mill-istorja tagħha u li fil-waqt li għandna nirrikonoxxu d-diverġenza għandna niċċelebraw il-partijiet kollha tal-istorja. Joseph Muscat qal li Pawlu Boffa żamm lill-Partit Laburista ħaj fi żminijiet diffiċli. Iffaċċjat bidnub il-mejjed fis-snin 20 tas-seklu ieħor Boffa irnexxielu jagħti d-dawl lill-forza progressiva u madwaru rnexxielu jattira żgħażagħ u nies li jressqu lejn il-ħajja pubblika. Bħala Prim Ministru Boffa wellet l-ewwel kunċett ta' stat soċjali u ħafna mill-kisbiet tiegħu kienu essenzjali għaliex wara tkattru mill-gvernijiet tal-Perit Domintov. Joseph Muscat qal li l-fatt li s-soċjetajiet qed jinbidlu l-individwi aktar lesti jaħsbu b'moħħhom li jsegwu l-merħla huwa prova ta' kif żmien il-partiti politiċi spiċċa. L-unika mod li partit politiku għandu li jibqa' relevanti għad-dinja tal-lum huwa li jsir sempliċement għodda f'idejn moviment. Moviment li jirrikonoxxi li hemm diversitajiet fil-waqt li partit politiku jippretendi li huwa eterogenju, li huwa ħaġa waħda, li huwa monolit minn fuq sa isfel. Fejn ta' fuq jafas buttuna u tisfel jimmarċja. Moviment huwa struttura li tixhed u tifhem il-komplessitajiet u d-diversitajiet tas-soċjetà tal-lum. Kemm f'pajjiżna kif ukoll f'pajjiżi oħra dawk il-partiti li jgħodhom jimxu b'mentalità tal-passat se jkunu qed jaffaċċjaw kriżijiet kbar. Nifhmu bħala dal-partit dal-affarijiet fimnihom mal-ewwel. Indunajna bihom, indunajna li s-soċjetà qiegħda tinbidel. Undunajna li il-partit irid ikun sempliċement għodda f'idejn massa ikbar, mhux biss tal-membri, mhux biss tal-partitari, imma ta' dawk illi għandhom l-istess qan. Matul is-serata mużiko letterarja l-kantanta Dorin Gallia, il-kompożitur Dominic Gallia u t-tenur Joseph Aquilina interpretaw kanzunetti patriottiċi, waqt li x-xandar Charles Abelamizzi interpreta żewġ poeżiji dedikati lil Ser Paul Boffa. Fost l-interventi li saru kien hemm dawk mill-qraba ta' Pawlu Boffa, Fader Marius Zarafa u Lara Boffa.